rigor kif tinżel l-isfel mill-bankina l-wir kollha tħaħn jilqawk għax-xogħol tista' ssib fjura fil-kantina neon kaħlani ġej mill-jukebox xalu purina nixtieq li tarani nixtrilak rock tajt sansib fjura fil-kantina li tixtieq tiġi lura dar lejn fjew sinċir minn kliem l-artal l-ammur missier ta' żewġ titfal Aziz, fejn tiġar ix-xemx għalina t-tnejn mal-fjur taġbir taħt dawl ħamin qatt ma jidbir minkejja snin kien hemm jiem u kien hemm snin u kellna żgħar qatt ma naf li rid aħjar kien mar ħażin għax telqet mill-ġardin tal-ħom li t-tnejn għadna flimkien Sit iżgħar u marret fil-kantina fost nuġum u sfara fl-inċens qares f'xhur b'xabba Del-qed ħares sobbina żball Żgur ma tajx fjura fil-kantina